Dan huwa qribna b'edizzjoni speċjali fl-okkażjoni ta' dak li ġara 67 sena ilu, l-Irvellijiet ta' 28 ta' April tal-1958. Ftit qabel dawn l-Irvellijiet f'Diċembru tal-1957 fil-Parlament Malti għaddiet riżoluzzjoni Break with Britain. Il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Dom Mintoff ried l-indipendenza. Domingos Mintoff ried il-garanziji soċjali għal-Maltin. Ried li l-Maltin jiġu stmati daqs l-Ingliżi. Dan hekk kif l-Ingliżi bdew jagħtu s-sensi fl-hekk imsejjaħ rundown u hekk il-Maltin ma kinux se jgawdu mill-istess drittijiet li kellhom l-Ingliżi. Is-sija tal-prova waslet, il-poplu Malti wasal biex juri lid-dinja jekk kibirx u sar nazzjon. Biex ikun irrispettat minn popli oħra, irid juri li hu lest biex il-battalja għad-drittijiet tiegħu jiġġielidha b'aktar qilda, b'sagrifiċċji akbar u b'rieda aktar soda milli fl-modi kien jiġġieled il-gwerer ta' ħaddieħor. Quddiem Alla għandna raġun. Issa sta għalina li dan ir-raġun neħduh ukoll mingħand in-nies ta' din id-dinja. Jekk inkunu ġwejjef aħna, jistħulna wriedna u rid uriedna. Illum waslet is-sija meta kull Malti jrid bil-fatti juri li Malta dina tiġi l-ewwel u qabel kollox. Sa dan it-tant, is-sensji mill-Gvern Ingliż waslu biex ftit jiem qabel dawn l-Irvellijiet il-Gvern Laburista irreżenja. Bħallum 67 sena il-General Workers Union kienet ordinat strajk ġenerali. Dakinhar tal-istrajk il-ħaddiema niżlu fit-toroq mhux biss biex jiġġieldu għad-dritt tax-xogħol imma wkoll għall-ħelsien tal-pajjiż. L-għada bdew l-arresti, ġew arrestati bosta żgħażagħ Maltin kif ukoll il-Ministri Laburisti Agata Barbara u Bertu Hisler. Inselmu għal dawk il-Maltin kollha illi taw kontribut biex pajjiżna kiseb il-ħelsien u bekk ħeles mill-Masra li rabatlu l-barrani.